Il-Prim Ministru Robert Abela akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri żar il-kumpanija Tasties Manufacturing f'Santa Venera. Il-kumpanija hija magħrufa li tipproduċi snack twisties fost prodotti oħrajn li għal 20 ta' snin ilhom popolari magħna l-Maltin u anke f'xi pajjiżi barra. Bl-appoġġ ta' Indis Malta, il-kumpanija kabbret il-faċilitajiet tagħha minħabba żieda fid-domanda kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Fil-fatt fl-aħħar 5 snin il-produzzjoni tagħha żdiedet 103% wara investiment f'makkinarju ġdid u tisħiħ fl-esportazzjoni. Il-kumpanija benefikat ukoll minn skemi tal-Malta Enterprise u appoġġ minn Trade Malta biex tkompli tespandi fis-swieq internazzjonali. Aħna qed inkabru il-production bil-preżenza tal-Malta Enterprise li qed jgħinuna fil-fondi u qed ninvestu kull sena biex inkabru l-produzzjoni ta' twisties. Il-Prim Ministru faħħar reżiljenza u l-innovazzjoni tal-kumpanija waqt li tenna kif is-settur tal-manifattura jibqa' kruċjali għal kompetittività ta' pajjiżna fil-qafas tal-Viżjoni Malta 2050 li tħabbret il-ġimgħa l-oħra. Matul iż-żjara il-Prim Ministru u l-Ministru Xkembri dawru mal-faċilitajiet u ltaqgħu mal-ħaddiema tal-kumpanija.